L-emendi fil-liġi tal-IVF komplew ikunu sors ta' konfużjoni kbira fil-Partit Nazzjonalista. Dan kompla joħroġ biċ-ċar il ħadd filgħodu wara dikjarazzjonijiet kontrastanti bejn il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech u d-deputat u ex-kap Adrian Delija. Waqt intervista f'kollegament telefoniku fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech b'konvenjenza sostna kif il-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista se jkun qed jivvota favur il-liġi l-ġdida tal-IVF imresqa mill-Gvern. Wasalna l-konklużjoni finali bidruk illi qed jgħid illi jaqbel ma' din il-liġi li emendata u allura il-vot għandu jkun. Dan minkejja fuq l-Istazzjon Nazzjonali ftit tal-ġimgħatilu l-istess Bernard Grech kien indika li l-Partit Nazzjonalista se jivvota kontra din il-liġi li tinkludi l-testjar tal-embrjun għal kundizzjonijiet ġenetiċi serji, proċess magħruf bħala il-PGT-M testing. Hija ċara li hemmhekk hemm jidher li hemm distakk ideoloġiku mill-pożizzjoni proposta u l-perċezzjoni il-proposta tagħkom jew il-mod kif tarżu l-affarijiet. Qed nifhem sew? Jien qedlek li għalina il-ħajja għandha valur. ċara. Madankollu minkejja li Grech qal il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista għandu pożizzjoni finali u se jkun qed jivvotiva, mhux tal-istess fehma kien l-ex kap Nazzjonalista Adrian Delija, hekk kif konfrontazzjoni diretta d-dikjarazzjoni ta' Bernard Grech fuq il-profil tiegħu fuq Facebook tenna hekk. Bla tlaqliq u biex inkun ċar, niddikjara li jien ma naqbilx ma' testing fuq l-embrjun. Din il-pożizzjoni ta' Adrian Delija tmur direttament kontra dik sostnuta mill-kap Bernard Grech biex bekk għal darb'oħra il-Partit Nazzjonalista jinsab maqsum fuq materja tant importanti ftit sigħat qabel jittieħed vot fl-istadju tat-tielet qari fil-Parlament fil-konfront ta' dawn l-emendi fil-liġi tal-IVF. Din il-qasma ġiet innutata wkoll mill-midja indipendenti ta' pajjiżna hekk kif innutaw għal darb'oħra disgwit ċar fil-politika tal-Partit Nazzjonalista. Bekk il-Partit Nazzjonalista kompla fil-konfużjoni li ħalla ftit tal-jemilu brabta ma' din il-materja. Dan wara li anke l-kellim tal-Partit Nazzjonalista Stephen Spiteri fuq l-Istazzjon Nazzjonali kien iddikjara li l-Partit Nazzjonalista jibqa' kontra t-test magħruf bħala PGT-M fil-maġġoranza tal-każi. Jekk qed tiffiksaw, intom għadkom ma taqblux li isir it-testing fuq l-embrjun. Aħna ma naqblux ħlif f'eċċezzjonijiet partikolari. Bernard Grech jew ma kienx ċar, jew inkella kienet iħalli daqsxejn ta' għażla. Jiġifieri inti qed tgħid, u korreġini jekk qed ngħid ċuċata, inti qed tgħid li intom m'intomx favur il-PGT-M, intom qed tgħidu għandu jsir intervent qabel l-embrjun. Qed nifhem sew jiena? Mela, qed tifhem tajjeb ħafna. Intant il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech mhux biss kompla bil-konfużjoni fil-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar l-emendi fil-liġi tal-IVF, iżda wkoll kompla bl-iżbalji tiegħu brabta ma' liġi mresqa. Wara li fl-istadju tat-tieni qari ta' din il-liġi fil-Parlament Bernard Grech inqabad ma jafx x'fiha l-liġi tal-IVF u l-protokoll propost li tpoġġa fuq il-mejda tal-Kamra tar-Rappreżentanti, fil-kollegament telefoniku tal-ħadd reġa' rrepeta l-istess żball hekk kif tenna li l-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li jsir lekk imsejjaħ polar body testing, jiġifieri it-testjar fuq il-bajt. U għalhekk ressaqna l-emenda biex fost oħrajn il-polar body testing isir parti mill-liġi. U din l-emenda li ressaqna ġiet aċċettata. Dan minkejja li dan il-protokoll diġà kien imsemmi iswed fuq l-abjad fl-emendi li propona il-Gvern għal din l-istess liġi.